Għazellem li, er li kum il ter-spettatori ta' xejk u grazzi tal-li ħġajtu na' otumana għadan il-program li kumma għana ta' kull ġima. kum fu il-Facebook Pages ta' Local Engel u xejk, mek kentum tibqaw għadġorna tibda' kollu li kunet ġri u testaw tamlu lajk like biex nkomplu kol n-informaw li l-kom li ikon namaturi ġima. u kol t-ċekjaw l-intervissi kol li kunu s-saru fuq il-YouTube Channel ta' Local Engel. Fosorajn ser nintaw fuq il-parti ma' Kazinska. Għanna maħna l-Justin kif u koll l li ser jatun aktar informazzjoni dwar Kazinska, zoċ membru koll ta' Kazinska stess. Għu għanet kif jinto? Nisabu tajib għrazi. Tajib għrazi, tajib tajib. Forsi tajib tibdinti, Justin. Kif beda dan il-proġett? Kif beda dan il-proġett? Ma nafx, isa Min dejjem jiena nħobb ħafna tradizzjoni Maltija. U fl-istess ħin ta' ġobni wkoll iġbnu wkoll affarijiet kontemporani. U minn dejjem qed speċi nixtieq naqgħod xi ħaġa li hija Maltija ma' xi ħaġa li hija aktar kontemporanja, forsi jew aktar jew naqbad xi ħaġa tradizzjonali u ntiha xi ħaġa differenti. U kont qed nistudja Londra u waqt li kont nistudja Londra qed speċi issa issa nagħmlu xi ħaġa speċi l-aniġi u ċempilt komunikajt ma Karl u ma, ma l-mużiċisti l-oħra, basically. Għamilna, meta ġajt l-ura, għamilna ftit rehearsals u kanna konċert il-Gardiola Gardens, dakizmin, konna sapportek ta' ħabibatana ta' troffa ħamra. Kina ġit minn Spanja, għamilet konċert emmek, konna vera għadna għos, kien vera Pratikament, aħna l kazinska l-oriġinitija u ġifiri l-ideja ta' Justin kienet, mbatt evolvejn <content brasile> ija, ma ma um, ma l mal Li huma popolari ġifi ma ħafna ħafna ovvijament u ma par speċi u ma kbira u influenza kbira fil-kultura mal e, U uh, għallu raħna badna l-ideja kienet li naqbdu l-marġi mal u nevolvujum u ndaħlu dik il-xieħta kontemporanja bħal kif semma Justin. U fost um, stili stili li ndaħlu fuq il-marċi Maltin hemm uh, pratikament bħal ma jiexet li sem kazin ska hemm l-iskam daħħal. Elementa reggae, elementa swing, jets, Charleston, hip-hop, hip-hop ukoll. U, Hip pr pr Hip u, u pr pr pratikament aħna naqbdu dawk l stili ta' mużika ndaħluhom f'marċi, ovvjament mhux kollha wieħed, naqbdu ċertu stil, ġieli marċi anke ndaħlu xi stili u namlu l-arranġamenti ta' għana. Pratikament, nitkellem fuq il-nifsi, jena ġej minn background ta' għazin tal-banda ġeferi, jena fil-għazin skajn do' it U dan kollu tal-limtu ġo għazin tal-banda u eventualment komplejtin insaħħaħ l-studieti għaj ma' għallim privat. Allora, par speciali, dina għal-bidu forse kienem jisa challenge. Ma speċinti jinġej minn ambjent fejn il-marċa qed nismaħħom il-mod tradizzjonali u mbagħad komplejna nevolvu fuq l ideja li ndaħlu l-kontemporanju fuq. Però hemm trumpet, saxofon, pratika drum kit, pratikament aħna kolla ġifieri aħna tleta l-indu tal strumenti tal-ram, woodwind, jew il-percussions, ġejjien minn background xiftit jew ta' gazin tal-banda. U pratikament l-ideja dik kienet li ovvjament aħna għanna xaħġa li nisja fuqa imma għetin tuwa xieħta differenti fuq stil kontemporanju u oriġinali tħana. Kif nistanifem l elementi tradizjonali jisu M baqa, Ma bati jiskom daħħaltu xaħġa differenti ma tradizjonali. Iskom... Aħna ah, li namlu liktar, naqbdu l-melodija, bazikament, <imit> tal-marċ, <imit> u il-labu madwara. U l-arranġament, ġviri l-akkompanjament tal-melodija, għal-min I mean, forsi ma naf teorija tal-mużika. L-akkompanjament tal-melodija, aħna ah, nerġaw nibnuħ, bazikament, um, il-melodija, -il il-noti, -il nżommu, in memmek, inbidluhom -in il-ritmu, Unbidlu l-akkompanjament, għallura diska tiħu ċajroħra, speċi. Kien challenge għalikom li tiħu dan lan? Kien u mux. Fimni, kien għax li għatma konna minna, għat għabel speċi. Imma bat fil-stess, ma kien xax xafna marċi għadda ta tajab ħafna għal-bidla, speċi għal-bidla fil-stil, speċament għal-stil skax, il-marċi speċi. Meta jinoddu fil-meta tot il-beats taħħom u ma' U l-iskaw kol jistajnaħt tista tot il-beats tijaw intu. Allora, faċ tamel il-merging ta' t-trasforma il-muzika tal-marċi għal-muzika ska. Mbaħt ovvjament, ħana un n-esperimenta u n stili uħrajn. Ekku, u biex n fuq l-għal Justin, ovvjament, Aħna jemmel tuba, trumpet, saxophone u drum kit li huma elementi li narawhom fil banet tra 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 tradizzjonali Maltin. Però ovvjament aħna għandna il l-just il-keyboards so ukoll hemm samples u hemm il-gitarra li huma mhumiex elementi li naraw fil banet tra tradizzjonali Maltin. Allura bħalma għal eh, Justin ovvjament fejn eh, Banet ikollhom strumenti oħrajn bħal eufonium, eh, French horn, alt horn, clarinets, Dak l-akkompanjament aħna għedin namluħ b'dawn l-istrumenti ta' keyboards, b'il sampling bil-gitarra. U bħal speċi emmek tajna dik il-xieħta differenti kontemporanja fuq il-marċi tradizjonali. Tizzaw ħafna strumenti mużikali differenti, joħroġ kozi differenti u mbat il-marċ vera joħroġ tajja fuq kol, intom il-trasformazzjoni li t-tuħ jaxħaġ sabiħa

أوبيا <applause> منت كم أو كومبلاينا plaintة نأخذ مو كم plaintة نرجع الكاو نرى كيف هنعمل الأفاريت زدنا الكتارش الكتار تايلر <applause> تقدر <applause> اليمنت عالالامن دخلنا تدخلني كم كمينت ليتشور ازات شيت ليتشور في البيت تاع دينيس زي فريدا ازات جو فري قبل كنا ستة من نيس ادين سبام من نيس الأفاريت مش فاشل ما تقدر تكون سبام من نيس إنك أسمعها أسمعك استرازاي كل حتى عندو ليمبيتي أو فيريلو من باش تنتقى فركنتي على rehearsals Miex xaħħaġa da' sekk faċli. Pero ovvjament kullħat għandu l-commitment, kullħat li t-sepp il-ħinti part partikolari kull-ġimma, darba darbtejn t biex n għall rehearsals Umbat ovvjament għajmi kolla fl-imkien, i li n-sopeċiba, Ovvjament, issa evolvita għal-bidu, ovvjament, sa' kem tibda tibda tejt fejn ħanasal u għek l-għum il-ġurnata miexi mux għazin nejti għax, par eżempju, għanka għassaj fladda, ġejna mestedinu dorna diversi għazin tal-banet. Sess li għallu nandu oċertu marċa partikolari taħħom u kollu nistanet li għajna tajab ħafna. Nasib li ċajtaw bejniet komta d-daw fl-imkien, nasib li dik l-atmosfera. Ej, jahna, ej, jahna, li jahna bħala bend, meċi anka Kem bejnietna, ħana vera għajmi ħibib, pissa, at this point. Pissens, ma nafx, daqqajna fl-imkien, nil-taqaw, għajmin, eżempju għanna membri li ma domx maħna, ma dom, biexie jieġu il-garax, nsemaw l-għam dak li nkun etnamlu, għanna membri jiexu barra, u nitkelmu, għadna biexie nitkelmu maħħom. Iġveri vera, isu, isu, għajmin, aħna fħat bħħe ħibib iktar minn kollox. U dil ħagġan forma li nżommu anka me tandu u jisna, fem t-ġifiri mux għal-garax bis, sa' kam nir Imma anka me tandu l-konċerti nipqaw, nipqaw bħħi lajt ħafna pala l l-ndu u memx, bis-sens l namlu għom sew, imma memx rġidita fil-ħagġa, bazzikament. Emma ta' t-għolġu fuq il-publiku naħseb li stiltakom jintlaqam l-ewel, kif nistan nifem. Kull minn uħobb minn marċi, Iktar li mal-ewwel, daw il-marċi popolari li għanna ma ta' daċ ser jintarfu. Le, ekku, ekku, pratikament eħe, f'kull fejn daqqajna jenna f'em ċertu marċi partikolari, ġifiri, mill-ewel xena ħajismu l-melodija, għal-kem forsi xifti, Għammin, il-melodija diħna l-istessa ħal-għu, għatkun ritmu differenti, Pero, ovvjament jgħarfu fil-maġġoranza ġifiri ħat intlaqa tajjeb ħafna. U ħafna drabi il-marċi, il-marċi l-popolari, ħafna minn ħafna minn ħafna minn ħafna minn marċi l-popolari. minn ħafna minn nis minn ħafna minn tal-marċi imma minn ħafna minn kullħat. minn darba minn ħafna minn ħafna minn ħafna minn ħafna marċi ma minn ħafna minn ħafna minn ħafna minn ħafna ma ħafna minn Allura ħafna marċi vera Zguri inni se kunu sema għom darba joħra ġifiri. Min forse ma il marċi, sa stajtu intom bidditu l-fema ta' li kun, għax bl-istir ta' bidditu l-marċi f istil aktar dinammu kun istanajt jena. Ekku, fil-fat li kun ħajlek li bħas peċ il maġġoranza l-udjenza li kena per eżempju tkun nis ta' tal-banda li għum mitħla tal-marċi. Però mhux dejjem kien il-każ jiġri daqajna f'ċertu festival su kol bħal ma jista' jikkonferma ġast li n-nies l-udjenza mhijiex targetit bħala n-nies biex ngħidu aħna li u l gażini tal-banda bis, Jista' jkollu jkun parti minnhom, pero mhumiex dawk in-nies biss. U xorta ntlaqajna tajjeb u ġieli kellna anke udjenza barranija li x'aktarx li l-marċi Maltin qatt jew rari jkunu semgħuhom dik it-tali melodija. Però bl-arranġament ta' skata, regej, etc.,

pressa poco jekk għandu u l u għanna għiggi għor pittada laffariet għal kunu pittassi mille l-ha għandu u mannis xoħar ta' u dik speċi kiena tamlinna kuraċ u nħdu għas ħafna speċ u l dak li jinti għatta għamil għara kollu Kħal kum li t-mur ta' jew sa' jessa? Sissa t-ma għat pjanijiet Ġili li konna kważi ħanaslu ma ma wasalniex, naturalment ħana għeddin seba minn nis, għem l-spess, għem voluti biex jissifer. U daw kienu, dik kienet li xiu bazikament. Bissens, jek għaj minn ma li tiġi l-okkazjoni immorru, konvint li għanna l-materjal adekwat biex jindak barra minn Malta, konvint li nis. Jelqawna tajjeb, kif għal-Karl, speċi ma' għal-fej, dak li kun ikun sema l-marċi, speċi barra nin nisli għatma sema l-marċi u kolli għtu għas, bil-mużika ta' għana. U naħseb xaħġa tamel sens li xaħġa pal-mija dak l-indoq uħna ta' sporta barra minn Malta, xaħġa li tal-laċċa l-kultura, ma dak li għetiġir bħal-issa malta bazikament, Aħna, għemmin kolla zaħza, speċi ġifiri xaħġa bittost ħajja, taf kif. naħseb,

Kienet okkazzjoni fejn n-nis jisiru jafu għaktar dwarkom. Ija, dik il-sena għanna daqqajna f'ħafna postijiet differenti u kol. Fostom laħna fest li kien għalina tajab ħafna, bħala kienna kaferiċ tajab ħafna, n-nis laħuna tajab, il-festival laħna tajab ħafna, direttur artistiku Ruben zaħra, vera laħna tajab of the Kissena u kol daqqina l erdgarden Garden għalla għal darba naħsepu għaxa ġena daqqina s-sena l-ohra għifiri u konna morna tajjepu kol Ehm x'konna daqqina iktar notte bianka għandi konna daqqina għandi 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 Iso so 2013 uddim, speċi kien... Kien, kien, spinta tajba 2013, għax, għas bdejna, issa ħana l-qut snin taħuż fil-sajf tal-2012, bdejna. U għal-bidu, ovvjament, saħkem t-settja u t-settja li għaftajt, id-dum, pero mbaħt, eventualment, sajf ta' għara, sajf ta' l-2013. Kien spinta tajba li, għax, ovvjament, ħadna sem f'dawn il-festivals li Garden għana fest, Notte Bianca, li kienu ta' spinta ta' jibbalin, ovvijament, għax għad speċi għem attendenza numeruza. Għaparti semmejtinna forsi u d-dim t murru barra minn Malta, forsi għad kom pjanijiet għal komplementa il s-sana. Il-pjan liktar, dik għagħa liktar li għanna fuq maħna bħalissa li nishtuqni rekordjaw album, nishtuqni rekordjaw, daw il- il-marċi kolla li nduqqa ħana. U għanka għanna xie ffajt oriġinali u koll, u għanna xie ffajt li għanamluq su remix taħħom, ma ffajt li nkunu daqqa ħana. Iġifiri, daku, liktar ħagġa urġenti ħana jtek, speċi. Mbatt, once li nħorġu l-album, naħseb, mbatt nistaw ikonna speċi xaħġa biex nistaw morru barra minn Malta speċi. Naħseb dak huwa l-istep bażikament li jmiss. Eva dija tiegħi stil li vera ħristu innovativ, innovattiv, b b'mod kreattiv u dan ħaq vera ħroqtu proġett li ma tantx komuni ħafna Malta. Forsi tgħidunna l-mużika Maltija segwa ħafna mużika Maltija. Kif inhi din il-mużika Maltija bħalissa?

I mean, taw spinta taw, nasib qabel brikkuni brikuni forsi l-etnika, maftit ftit kienaw, ftit gruppi Maltin ta' ċertu livell li li bil-Malti, bazzikament, li doqqu l-lirika tkun bil-Malti. U l-mużika bil e, ta' xom jgħakolla ta', ta, ta kualità, u jgħakolla mużika speċi li għem ċertu xsib, għem ċertu xoħal involut, mux, mux, għem, I mean, mux tal-ħabba speċi. Le, fil-sens aħna, l-affajt li namlu mu totalment oriġinali, ġviri as kważi nista, u aħna għafna me l-affajt li namlu ma' instrumentali. Allora laqqas, laqqas, kważi nitħlu fil-kategorija ta' mużika bil-Malti, għax aħna forsi għanna diska jew t li għandhom il-klim, jew t jew jow t-lisa, Li huma oriġinali ta' li għemmem xit tnejn u kollax bħal-speċi, ovvijament, il-marġi huma ma' ta' kompozituri. Maltin ovvjament li li kellimnijom u koll rigward u jafu b'dan il-proġett li għetnamlu, pero l-diski l-jum oriġinali ta' għana xe t par speċi li ovvjament għandhom il-lirika maltija u koll. Rigward il-punt tal mużika maltija, l-istess jena għamil li kienaw par speċi f'dal-laħar kienaw spinta u koll. U forsi anke ċertunis s-sarbu iktar bil-tal-lirika maltija. U kemm ukoll li l-lingwa Maltija toqgħod fil-kuntest mużikali. Ovvjament hawn ukoll iktar opportunitajiet jien nemmel li biex tieħol biex tiggwadanja mill-opportunità trid taħdem għalihom, ġifieri dawn mhux ħajja kollox mis-sema. Ġifieri tagħmel sagrifiċċi tiegħek, però nemmen li min jagħmel sagrifiċċi tiegħu u għal għalihom iva opportunitajiet u tista' tasal. Ikkollaborajna mal-band Brodu wkoll is-sena u Rekordi għajna, bi' piaġirna jt rekordi għajna diska maħħom fuq l-album taħħom, li għad diska forma ta' marċ, basikament, jisim għal-Orient, forse minn għandu l-album tal-Brodu sa' Il-Brodu minn il-frontman taħħom u għadżidza, zidza, u drummer, li kien dramer tal-Kazinska, l għur għanna fil-bidu, l għur għanna ċertu ċertu link maħħom għazek għamil. Għadkom ċertu f-beber, jgħu ta' bittu mill-ewel. Eżat, eżat, eżat. Eħe, leħġ, aħna minn kolla, il ħbib ta'na u ma' daw il-benz li għet nsemmu għazek għamil, ġifiri. Mela, t Facebook page, vajdak li kun jistaj fiċkom. Il-Facebook page t'ana hija Kazinska, għazek għamil, kem tiktab Kazinska fuq Facebook. Jgħamlu na like minn irrit. Uħna, nżommu nżomma, pjutosta ġurnata, speċi, minn, speċi, kull proġett li konna, speċi, il-dak li konna update jaw. Nix innajt li għanna kollaborazzjoni bħalissa mal-kumpanija teatrali ddu du fej għan kunu mużiċisti waqt il-play taħħom li jisima il-marit Immaginario ta', imma ta... ta Molière. اي looking forward ħafna li li inkomplu naħdmu maddu diħan s-sir dirli li l-ħar weekend ta' mejju din il-play ġifiri minn forsi interessax ja kummedja, ja kummedja dell'arte u naħseb ija, ħatkun play tajba hafna. ħafna hafna ila ħafna ma tittella Malta, ja play bil-Malti, traduzzjoni bil-Malti u għan nkunu għatindu uf f'din il-play u koll Mela, grazie ħafna li l-ek Justin, Kall, ħad pieċirna mill-kom din intervista differenti mill-intervista li l-edamel l-istatajt. Nnaw għuralkom kusu ċessa din istana, għanke fġidak għazan l-istarikolkom fl aħħar ta' tamejju fejn dak li kun nappellaw l-innis biex jattendu kol u jarawkom emmek. Grazie l-kom. Grazie l-ek, grazie l-ek tal-istadin u tal-opportunità li tajtna u koll il-Kazinska li kienu maħna flow e parti tal-programm l-Ukid Enkel enkum maħkom minn ġdijt bid-derfist soħra minna un nuftiti tiħor. Nibqoħ